ħin! Għal xiex? Namlu ċirku, kbir jew żgħir, morru dej ħabib jew morru dej ħabiba, isa malajr, namlu ċirku, kbir jew żgħir, morru dej ħabib jew morru dej ħabiba, isa malajr. Dik x'riħaj? Riħa? Jib minix qed nara riħa di. Le, trid ixxomm riħa mhux tara? Għamel bħali. Hu nifs kbir il-ġewwa minn imnieħrek. U tara kif tista' xxomm? X'tistgħu nxommu intom ħbieb? Jien qed inxomm riħa ta' ħobs. Qed tara kif tista' xxomm meta tuża mnieħrek? Dak x'ħoss kien? Naħseb hawn xi mostru. X'intajt do? Dak il-ħoss minn fejn ġej? Irridu ninvestigaw. Tieni sekonda. X'taħsbu li jista' jkun tfal? Irridu ninvestigaw minn fejn ġej dan il-ħoss. Naħseb dak il-ħoss ġej minn ġismek. Minn ġismi? X'għandi di? M'hemmx għalfejn tinkwita do. Ġisimna jagħmel ħafna ħsejjes kif ukoll ħafna affarijiet. Bħal xiex? U ejjew nibdew minn rasna. F'rasna hemm il-moħħ. Kont taf li moħħna qisu kompjuter? U allura x'nistgħu nagħmlu b'moħħna? Naħsbu, nifmu, noħolmu u nikkontrollaw ġisimna. U hekk, permezz tal-moħħ, nistgħu nużaw is-sensi tagħna. Induq bil-sieni u nħares b'għajnejja. Inxomm bimnieħri u nisma' b'widnejja. Dawn huma s-sensi li jgħinuna ftit kuljum biex nifhmu d-dinja tagħna u niskopru dak li jkun. Ejja nerġgħu ngħiduha imma flimkien d-darba. Induq bil-sieni u nara b'għajnejja. Inxomm bimnieħri u nisma' b'widnejja. Dawn huma s-sensi li jgħinuna ftit kuljum biex nifhmu d-dinja tagħna u niskopru dak li jkun. Proset do. Proset di. Imma ma nafx minn fejn ġej dan il-ħoss. Imma ma naħsibx li dan il-ħoss ġej minn rasek jew minn moħħok. Għajnejk! Għajnejja! Nafx jagħmlu għajnejja? Għajdilna do. L-għajnejn huma l-kamera ta' ġisimna. Bihom nistgħu naraw oġġetti, il-forom, il-kuluri, nies u dak kollu madwarna. Tista' tgħidli x'qed tara b'għajnejk? A, L, T, O. Dinosawru. Kelb. Prinċipessa. Xorta mu qed nisma' xejn do. Imma inti qed tisma' sew di. Għax ma nkomplux niżlin naqra iktar l-isfel. Ħanara do, iftaħ ħalqek ħanara jekk hemm xi ħaġa hemm ġew. Do. Skużani di, kont qed niċċajta. Ejja nkomplu niżlin naqra iktar l-isfel. Mela. Rasi, widnejja, ħalqi, għajnejja. Dawk ma kinux żgur. Lon. Dan huwa lon li wassal għall-ispallej.
L-ispalla tal-lemin, l-ispalla tax-xelluk. Dawn huma ż-żewġ naħat li jgħidulek fejn iddur. Dur lej il-lemin u dur lej ix-xelluk. Tallem dan il-kliem u mbagħad tkun taf fejn tmur. Flimkien? L-ispalla tal-lemin, l-ispalla tax-xelluk. Dawn huma ż-żewġ naħat li jgħidulek fejn iddur. Dur lejn il-lemin. U dur lejn ix-xelluk. Tallem dan il-kliem u mbagħad tkun taf fejn tmur. Proset do. Proset di. Ma nafx minn fejn ġej dan il-ħoss. Tini idejk. Din li tax-xelluk. Xejn. Din li tal-lemin. Għal xejn do. Mo qed tisma' xejn. Ejja nkomplu niżlin naqra aktar l-isfel. Forsi l-ħoss ġej minn qalbi. Qalbek? Iva, do, proset. Qalbna tagħmel ħafna ħsejjes, imma huwa l-istess ħoss li bdejna nisimgħu l-ewwel. Huwa l-istess. Ledo. Tnaqta qalbi di. Ħanara do. Tini siqek tax-xelluk? Le, mhux dik do, tax-xelluk. Mu qed nisma' xejn hawn. M'hawnx ħoss. Imma awriha. Tini l-oħra. M'hawn xejn do. Le. Do. Naħseb naf minn fejn ġej. Dak il-ħoss ġej minn żaqek. Minn zaqi? Kif jista' jkun? Jaqgħu għandek il-ġuħ. Iva, naħseb. Naħseb meta xammejt ir-riħa tal-ikel qabel qabadni l-ġuħ. Taf li anki jien? Trid imorru naħslu idejna, morru niklu? Tal-lemin! Tax-xelluk! Ftit sapun! Proset di! Proset do! Saħħa ħbieb! Do, mix-xelluk!